Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Catering Establishments Michel Muscat appellat mill-ġdid tal tnaqqis fir-rata tal-VAT għas-settur. Dan intqal waqt konferenza annwali tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering (LACE) fejn ġie spjegat kif bħalissa din l-industrija qed tħaddem ma' 30,000 ħaddiem. Preżentament huma għal aktar minn 4,000 l-istabbilimenti tal-ikel fil-Gżejjer Maltin u bħalissa hemm l-500 applikazzjoni biex jibdew joperaw fis-settur. Waqt din il-konferenza Shadow Minister għat-Turiżmu Mario De Marco qal illi l-ikbar sfida fl-industrija tal-istabbilimenti tal-ikel tibqa' dik tar-riżorsi umani. Dan fil-waqt li l-Ministru tat-Turiżmu min-naħa tiegħu tkellem dwar l-isfidi f'postijiet bħas-Swieqi, San Ġiljan u l-Belt Valletta, żoni b'livell għoli ta' attivitajiet turistiċi. Intant matul il-konferenza annwali tal-ACE l-Assoċjazzjoni tat premijiet lil dawk li komplow jistabbilixxu lilhom infushom f'dan is-settur tant importanti għall-ekonomija Maltija.